Tanozzi. Giuseppe Tanozzi għalja kien ġa beda il-pjanu, l-organi u klarinet mal-banda ta' Sant'Andrija. U beda jagħti lezzjonijiet attualment jekk niftakar tajjeb iħseb kemm banda. Ġiet il-gwerra waqaf kollox. Wara l-gwerra reġa' beda u skopret l-idea illi nifformulaw orkestra. Domna seba u l-Giuseppe aħjar nazbu għal-banda għalli l-orkestra għax il-Knisja kemm marbut ma' Knisja. Insomma, bdejna Niki kellu xi skrivani jaħdmu miegħu illi kienu jagħmlu entertainment f'nightclub. U fost daw il-mużiċisti li kienu kien hemm violinista illi dan intażel bħala Sur Mastara. U effettivament għajna nikbru. Beda għetina lezzjonijiet u dak iż-żminijiet konna karozzi tal-linja m'għandniex, dwawl m'għandniex, konna rridu niddobbaw u bdejna lezzjonijiet attualment il-korda għax l-iktar li konċentrajna kien il-surmat fuq il-korda. Bil-43 Mejju bdejna nieħdu l-lezzjonijiet minħand il-surmat Xkembri. Meta spiċċaw kellna professur tal-violonċell. Però dak kien tuħaj għalina, aħna konna għadna prinċipjanti. U kien tajjeb biex jgħallem il-minġa jaf. Il-level tiegħu karabot. Warajh ġie mama violinista ieħor jelab bil-violin. Warajh kien hemm ħadnu li għamel żmien kien joqgħod l-insida u dan mit-tarsa kien jitla l-imqabba bil-bicycle biex mbagħad jinżel u kienet tuħar xogħol. U sadattant il-komitat iddeċieda li jidħol bruħu b'ġismu għall-orkestra. U dak iż-żmien kien hemm ta' Santa Katarina kellhom orkestra wkoll. U ġabu l-istess surmast u f'Izzettjana sab mużika li torta għalina u bdejna nikkonċerta. Xi frarek bdejna miegħu. Solu ġej għallu l-programm biju. Għallu nagħmlu il-programm. U ma naġġelx. Sejdu u sejdu. Jena għalija kienet xi ħaġa kbira. Kien ferħ illi tajna xi ħaġa lis-soċjetà, lill-kultura mqabbija, il-kultura konna għadna xejn lesi. Imma bdejna nikbru bil-mod, u ma kulturalment ma tikbirx b'xi tikber bil-mod, u titħallem u tikber, titħallem u tikber.